F'Khan Yunis f'Gaza xeni taqsim il-qalb ta' tħaddan lit-tarbija tagħha ta' 3 xhur waqt il-funeral tagħha wara li mietet bil-ġuħ. Skont il-familja u t-tobba, Yahya al-Najjar mietet minħabba nuqqas ta' ħalib ta' trab. Ommu li wkoll m'għandix għaxja ta' lejla ma setax treddaw għax mhix tiekol ikel biżżejjed u bnin. F'intervista mal-Aġenzija tal-Aħbarijiet Reuters, Anan al-Najjar, it-CEO tat-tarbija, appella lid-dinja biex il-ħalib ta' trab jitħalla jidħol f'Gaza. Miet minħabba nuqqas tikel bnin u nuqqas ta' ħalib ta' trab fil-medda ta' Gaza. Inħeġġu lid-dinja kollha lil pajjiżi Arab u lil kull min għandu sens ta' umanità u dinjità biex ikun ta' spalla għal dawn it-tfal. Ħallu l-ħalib ta' trab jidħol f'Gaza. It-CEO tat-tarbija kompla jgħid li sa mitwelid it-tarbija ma xorbot xejn ħlif ilma. Jiddihom ġuħad innhom idolhom għajxin għall-ħajja ħadi. M'hemm xejn aktar, għax f'Gaza m'hemmx ħalib ta' trab biex dawn it-tfal jgħixu. Fil-funeral tat-tarbija bosta nisa deru imbikma fosthom it-CEO tat-tarbija u klajjen al-Najjar. Gaza kollha bil-ġuħ, ħadd minna m'għandhom qar kisra ħobs id-dar, kulħadd l-istess. U huma għandhom wilt ieħor. Jekk taraħ tajt li ma fadallux aktar minn jum jew jumejn biex imut, għaliex qisu skeletru. Nitlob l-Alla illi jagħtina s-sabar. Fl-isptar ta' Nasser, it-tabiba ta' tfal Dr. Fidda Al-Nadi ikkonfermat li t-tarbija mietet minħabba nuqqas ta' ikel u l-fatt li lanqas omma ma setat treddaw. Kuljum ikollna każijiet ta' malnutrizzjoni. F'dawn l-aħħar xhur tal-gwerra kellna niftu dipartiment apposta għal dawn it-tfal minħabba żieda qawwija ta' każijiet b'komplikazzjonijiet gravi. Illum kien jum ta' diqa kbira għalina. It-tifel miet minħabba nuqqas ta' ħalib ta' trab u għax ommu ma setax treddaw. Dr. Al-Nadi żiedet li l-isptar qed iħabbat wiċċu ma' nuqqas serju ta' mediċini, tamir u ikel. Qed nippruvaw blodot limitati li għandna nieħdu ħsiebhom. Iżda m'hawnx ħalib ta' trab. L-appelli tagħna biex il-ħalib ta' trab jitħalla jidħol f'Gaza waqgħu fuq widnejn torox. Il-Ministeru tas-Saħħa f'Gaza qal li mill-bidu tal-gwerra mill-inqas 71 tifel u tifla mietu minħabba nuqqas ta' ikel u 60,000 oħra qed ibatu minn sintomi relatati. Iż-żieda qawwija fil-prezzijiet tal-ikel ħalla ħafna familji bit waħda wara u l-oħra quddiem, nieqsa mill-aktar affarijiet bażiċi b'ħatqiq. L-Aġenzija ta' Nazzjonijiet Magħquda l-Palestinjani appellat biex jiżdiedu it-trakkijiet mobbija bl-għajnuna. Qalet li għandhom ħażna ta' ikel għal 3 xhur, iżda mhux jitħallew jidħlu biha f'Gaza. L-awtoritajiet Iżraeljani qegħdin jiġħdu li qed jimblokkaw l-għajnuna u akkużaw lil Ħamas li qed jisraq il-provvisti tal-ikel. Allegazzjoni li l-Ħamas jiġħad b'mod qawwi. Intant in-Nazzjonijiet Magħquda qalu li ċ-ċivili f'Gaza qegħdin jimirdu u jmutu bil-ġuħ u hemm bżonn ta' għajnuna immedjata.